iżjed tfal ċkeknin li għaw fil-maġija. X'ismek inti? Alejandro Paċ. Alejandro Paċ, kemm għandek żmien Alejandro? Seba' snin. Seba' snin ukoll. U min ħarġek, min ħarriġkom? Min? Nannu Taħir. Nannu Taħir. Ċar saħir li maġiex kbir tajjeb, ma tantx hekk inġibuh ma jidhirx nannu jidher imma għaliku għan-nannu. Innannu Taħir u se tagħmlilna sabiħ il-lejla. Magic. Magic. Orrek, mela nerħu f'idejn Alejandro biex jagħtina il-maġija tiegħu. F'idejk Alejandro.